Joel bżonjus u pulmun aħdar kien dan is-sentiment ta' diversi Bormliżi u nies mill-Kottonera brabta mal-ispazju miftuħ b'medda ta' 3000 metru kwadru li se jservi biex jagħti nifs lin-nies taż-żona u spazju nadif fejn iqattaw ftit ħin ta' mistrieħ. L-ispazju li kien ilu snin mitlu u użat biss bħala parkeġġ kien saħansitra destinat li jiġi żviluppat li kieku ma kienx għall-intervent f'waqtu mill-Gvern Laburista. Dan issa se jiġi konvertit fi ġnien u spazju miftuħa imdawra struttura tipika Maltija u żewġ sulari ta' parkeġġ taħt l-art li jesa aktar vetturi minn dak disponibbli illum il-ġurnata. Tkellimna propju man nies ta' din il-lokalità fejn bosta qalulna kif dan se jtejjeb il-ħajja tagħhom ta' kuljum, differenti mill-istat ta' telqa li ż-żona tinsab fiha. Konna ktar fajja morru u nistrieħu. Joel. Ħagawdi minnu 3 bliet. Tifhemha u meta jsiru affarijiet bħal da proġetti hekk kienu pjaċir. F'kullun kwa lokalità, imma speċjali u l-Kottonera. Sabiħu, snin taħu pjaċir biex tmur bil-qiegħda naqra hemmhekk. Bżonjus ħafna, għax għandna sakemm ilhom li ġanġaw hawnhekk qed jiġu ħafna turisti u kulħadd qiegħed jifraħ bil-proġett li qed isir ġo Bormla. Għandna bżonn u għaw fejn jagħmlu iżjed bħalhom. Kien hemm mliet ukoll tajjeb hu, ma tistax taqdru hekk. Ħdura nħobba jiena ħafna. Ġi rimarkat kif dan mhux biss se jħaddar il-Kottonera iżda se jgħin ukoll biex itaffi l-problema tal-parkeġġ. Oħrajn innotaw kif issa n-nofsinhar ta' pajjiżna qed jiggwadanja minn post ieħor ta' rikreazzjoni. Minn barra hekk it-turisti li jżuru pajjiżna issa għandhom attrazzjoni oħra wkoll xi jżuru. Ġi rimarkat kif dan mhux biss se jħaddar il-Kottonera iżda se jgħin ukoll biex itaffi l-problema tal-parkeġġ u jagħti imbottatura żejda lill-ekonomija tal-post. Sabiħ. U kun hemm parkett sabiħ taħt l-artu, anke min jiġi xatta l-isla u hekk ikun hemm dak ir-ristoranti kollha, ikun hemm fejn jipparkjaw. Il-proġett naħseb se jkun tajjeb għan-nies, speċjalment meta jagħmlu l-parking għar-residenti. Naħseb Bormla ħajtu nifsa ħjar. Xi wħud ukoll fakru kif kien il-post fil-passat waqt li faħru d-diżinn biħsieb li issa qed jiġi propost minn Project Green. Naħdem dokjar jien, nipparkjaw krossi. Missa kif il-proġett, isir aħjar għal kulħadd. Illum hawn ħafna barrajnin ifittxulaw u qabel li l-Kottonera ħadd ma kien ikun irid jiġi, illum inbidlet il-folja u kulħadd irid jiġi l-hawnhekk. Hemmhekk niftakar kienet berġa jien fi żmien bħala disin noġobni jifhimni. Għax hemm spazju fejn tista' tirkrea ruħek. Sabiħ ġejju, aħjar mill-karozzi li hemm. Boli ġej. Ifimni, d-disin rajtu jiena vera ġej sabiħ. Nispera li n-nies mbagħad jibżgħu għalih. Kien hemm min irrefera għal laqgħat ta' konsultazzjoni li ġew organizzati u li waslu għal titjib fil-proġett propost. Meta kien hemm il-laqgħa ta' qabel mort vera sabiħ u Bormla għandna bżonn xi ħaġa hekk.